Ġimien daqqiet meta nara l-proposti anka li jiġu qudiem il-Parlament. Ma jagħmlux sens. Mela, waħda li tagħmel sens kienet illi nkunu iktar stretti fuq il-livell ta' alkohol fid-demm. Baxxejnieh. Jekk taqbeż dan il-limitu, taqla ċitazzjoni, titlef il-liċenzja, ixin il-pena, ħaqek. Għax inti ma tkunx in kontroll u taf toqtol il xi ħadd. Mela m'hemm skużi, ma tistax tixrob is-suq. U mbagħad fuq in-naħa l-oħra, qegħdin ngħidu isma' rikreazzjoni tista' tibda tieħu d-droga. Allura dak l-Alġerin illi mar ibiħ id-droga lill-pulizija ma tista' tgħidlu xejn. Jista' jgħidlu ejja naqsmu. Mela aħna rridu li żgħażagħ tagħna, irridu li żgħażagħ tagħna imorru u jieħdu droga. Il-cannabis għandu użu u nemmen illi għandna nilliċenzjawh li tobba bil-prescription. Għandek xi ħadd li għandu xi marda serja, għandu xi uġieħ, għandu xi kanser, jista' jgħin. Imma għandu jkun liċenzjat u kontrollat bħal drogi l-oħrajn, bħal morfina per eżempju, bħal petidin, bħal valju, għax huwa droga. U jagħmellek ħsara. Jista' jgħinek jekk tkun marit, iva. Jista' jgħinek f'ċertu tipi ta' kanser, iva. Mela allura għandna nużaw hemm, imma mhux għar-rekreazzjoni. Iġġibinniex liġijiet bħal daw f'pajjiżna għax qed iġġennen iż-żgħażagħ tagħna. Litteralment. Mhux Frank Portelli ta' għala di. Għalhuwa l-Aġenzija, is-setqa, għalhuwa wkoll is-psikjatri. Irridu nimxu bis-serjetà fuq id-droga. Grazzi.